Il-Partit Nazzjonalista emenda l-istatut biex irregola b'mod ġdid l-elezzjoni ta' kap tal-partit. Bl-emenda li saret se jkun aktar diffiċli biex jekk ikun hemm elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista jidħol xi ħadd minn barra kif kien għamel Adrian Delija. Il-ħsibu li jekk jiġri hekk tkun aktar diffiċli għal dan il-kandidat biex jasal sal-vot tat-tesserati. Fil-fatt minflok tneħħa dritt tal-vot tat-tesserati kif kien hemm minxtaq, saret bidla li twassal biex il-Kunsill Ġenerali jarbel b'mod iktar fin l-għażla li jibgħat għand it-tesserati, b'mod li jkun xi ħadd ta' ġewwa li x'aktarx jirbaħ il-vot. Ġie rrappurtat kif filwaqt li s-sistema ta' qabel kienet wassal biex il-Kunsill Ġenerali tal-Partit jażel żewġ kandidati mill-kandidati kollha biex imbagħad il-membri tal-Partit jażlu bejniethom. Permezz tal-emendi li ddaħħlu baxx is-sistema nbidlet f'waħda fejn il-membri jagħtu l-preferenza tagħhom bin-numri. Dan ifisser li l-vot jintiret u bekk min iġib l-iżjed voti tal-ewwel preferenza fl-elezzjoni mhux neċessarjament isir il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Bekk bis-sistema l-ġdida l-inqas kandidati popolari ikunu eliminati bil-vot tagħhom jintiret mill-kandidat li ngħata t-tieni preferenza. Dan sakemm jifdal biss żewġ kandidati. Il-Gazzetta rrappurtat kif uffiċjal għoli fil-Partit Nazzjonalista ikkonferma li l-emendi ġew adottati inkiss mill-Kunsill Ġenerali, iżda din is-sistema ġabet ukoll rabja fost l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Gazzetta komplet tirrapporta kif membru tal-Kunsill Ġenerali li qiegħed fil-Kumitat Sezzjonali fil-11 il-Distrett stqar kif din is-sistema issa ser twassal biex il-membri żgur jażlu lil xi ħadd minn ġewwa. U għannota kif kieku din is-sistema daħlet fl-2017 Delija ma kienx isir kap. Fil-fatt, uffiċjal li ieħor kien kwotat jgħid li din il-bidla inżammet mistura minħabba li hija waħda makkjaveljana immirata biss biex tagħlaq il-bieb lil persuni minn barra l-partit mingħajr ma tidher li qed twaqqafhom milli jikkontestaw